It-tini fazi tal-proġett fil-binja tal-isptar Rosar Briffa f'San Vincenz de Paul għaddej Dan il-proġett li jistwa 9 miljon euro se jfisser li din il-binja se jkolla 265 sodda li tfisser żieda ta' 115 il sodda. Dan il-kumpless li qabel kellu problemi sanitarji unu ta' ċisibilta se jkollu ċentru għal-persuni li ddaħlu għal-kura biex dawk li jihduħsi bom jihduħftit mistriħ s-btara matul u binja biex tilqa taqsima ta' radiologija B'dan il-proġett set kunet t komplementa mal parti part li kienet l-estit ma' dwar t-let-similu. Waqt zjara f'ulan ta' xol il-ministru għall-anzjani u l-anzjanita' attiva Michael Farruġa għalli dan il-proġett se jkun l-essa din il-sena. Xol il-li se jkun jiswa 10 miljon euro għal restaur tal-facċata li kienet facċata li hija skedata u apparti il-bidla il-li sassir ġewa dan il-kumpless biex minn flok sebajn resident issa juqodu fieħ 160 resident uh, fambjent modern skont il-bżonnijiet u uh, skont il licenzji li l-lum natu biex jinfetħu residenzi għall-anzjani. Permezz ta' dan il-proġett se tkun qed tiġi wkoll il-kappella u żgħu sagristiji.